Ħanaddu għal tieni qari mill-Littra lill-Ebrej, kapitlu 13, qari qasir, però qasir u tant fieħel għaliex ħanitkellmu dwar il-kuntentizza mhux biss illum imma fil-futur qarib. Tafu wkoll li se jkollna l-irtir 3 ġimgħat oħra bit-tema sabiħa u prattika nifirħu fit-tbatija. Tajjeb, se nibagħtulkom ukoll ittra biex kun tistgħu tibbukjaw u nippreparaw ruħna għal din il-ġurnata speċjali. Tajjeb, Ebrej 13, vers 5 u 6. Ħatkun il-manjera ta' ħajjitkom mingħajr mħabba għal flus. U kun kuntenti bil-ħwejjeġ li għandkom, għax hu nnifsu qal żgurament mhux se nħallik, lanqas qatt mhux se nibbandunak. Biex hekk aħna nistgħu ngħidu b'konfidenza is-sit u l-għajnuna tiegħi. U mhux se nibża. X'jista' jagħmel lill-bniedem? Amen. Tajjeb. Nibda bis-soqsija. X'jixtieq il-bniedem? Mhux int, imma il-bnedmin in ġenerali, x'taħsbu li jixtiequ l-aktar? X'jixtiequ l-aktar? Hawn min ifittex il-flus, hawn min irid ikun b'saħħtu, hawn min jixtieq poter politiku jew kwalunkwe poter ieħor, hawn min irid isir intelligenti, kulħadd ifittex xi vantaġġ għalih, tajjeb, però finalment kikollna nasruha dil ħaġa u naslu għal konklużjoni waħda u deċiżiva, naħseb jiena il-kol kemm aħna naqblu illi il-bnedmin kulħadd bl-istil tiegħu u bil-mod tiegħu, konxjament jew inkonxjament, bibżulija jew forsi bass, qiegħed ifittex ħaġa waħda. Qed infittxu li nkunu ferħanin, li nkunu kuntenti. Vera? Isma' storja dal-aħħar fejn kien hemm ġuvnot kien se lura d-dar f'qajra għand il-ġenituri tiegħu, kien wasal biex jidlam u ripladra tal-bieb ra 3 irġiel. U għed jismu fama, li jismu flus u li jismu ferħ. U għalilhom, qegħdin hawnhekk intom, itlu ħudu xi ħaġa magħna għall-ikel. U ringrazzjawh, għalulu però wieħed biss jista' jidħol. Mhux saqsi l-missejk u ommok u ddeċiedu fuq wieħed minnha. U daħal għalilhom hemm ferħ, fama u flus jistennew barra lil ma ħandaħlu. Missieru warok id-daħħal finalment x'taħsbu li jażel? Il-flus. Issa l-problemi tagħna spiċċaw. Imma l-mara ovvjament ma qablitx miegħu. Probabbilment kienet tara ħafna soap operas u qalet le l-fama. Fama, rid tkun famuża. U tifqalhom isktu. Għal ma taħsbux li jekk aħna nistiednu lil ferħ nkunu qegħdin nagħmlu aħjar għażla. U qablu miegħu finalment u ħareġ it-tifel għalilhom ħanażlu lil ferħ. U ferħ qam u warajh qamu 2 l-oħra. ħajjitlu wkoll miegħu. U t-tifel għalilhom isma' ma ttulix illi wieħed biss jista' jidħol. U għallulu fejn hemm il-ferħ hemm kollox. Tajjeb, il-kwistjoni kollha kif qal Wistin ta' Ippona, il-bniedem jixtieq ikun kuntent. Imqar meta jgħix b'tali mod illi jagħmel il-kuntentizza tiegħu impossibbli. Ħafna nies ħawdu fid-dinja vera, min ibabas fid-droga, għaliex? Ovvja, għax irid ikun kuntent. Jew hawn min ikun immorali għaliex għax jaħseb illi bl-immoralità tiegħu se jikseb il-kuntentizza. Wistin għandu raġun hawnhekk. Imqar meta nkunu qegħdin ingerfxu u nħawdu. L-iskop tagħna, anke forsi fl-ignoranza tagħna, jkun biex aħna nkunu kuntenti. Irridu noqgħdu attenti illi il-kuntentizza tagħna
ma nsejsuwiex ma nkunux qed nibnuha fuq affarijiet li jispiċċaw. Flus, fama, tajjeb dawn huma instabbli huma bħas-sħab tas-sema illi taraħ imbagħad l-ajru jgħaddi u ma ssib xejn. Il-kuntentizza tagħna mhux ħanikxef sigreti xejn, kuntentizza fil-mulej. U l-Kristjan di jarafa u ta' bilħaq il-Kristjan kif bat li wieħed Amerikan priedka hawnhekk darbtejn, Pastor Kevin, għalli smajt dal-aħħar għallu naqbel magħha li l-Kristjan iħoss ferħ ola u d-dwejja ifnat minn ħaddieħor. Il-ferħ tal-Kristjan huwa wisq ola minn ta' ħaddieħor u d-dwejja tal-Kristjan ukoll kapaċi jkun ħafna aktar akut, ħafna aktar qawwi minn ta' ħaddieħor. Meta naraw fina nies li jiġu minna jew anke l-poplu ma qaldilli ma jridx jaf balla dik il-ħaġa dejjaqna ferm. Fl-istess ħin ferħan ħafna li għandi l-maħfra minn għand Alla, għandi t-tama tal-ħajta dejjem u x'vera. U allura rridu il-Kristjan għandu vantaġġ fuq nies oħra illi Alla taħ den jew taħ erf minn fuq biex ma inħarsux l-affarijiet sa xiber imneħirna. Biex ma jkollniex dik il-veduta qasira, perspettiva qasira. Irridu naraw kollox b'mod komprensiv. Irridu naraw kollox fid-dawl tal-eternità. Vera? Fid-dawl tal-eternità. Thomas Watson, il-famuż predikatur puritan ta' żminilu, infatti jgħidilna l-iskuntentizza li tkun imdejja biss u għandek ħajja ta' bilħaq illi m'għandekx pjaċir bija. L-iskuntentizza jgħidilna hija dnub ingrat. Hija dnub fejn inti qed turi ingratitudni li Alla. Għax ċertament għandna aktar ħniniet milli afflizzjonijiet minn għand Alla x'vera. Il-barkit tiegħu nistgħu nagħmlu lista interminabbli tagħhom. Però mbagħad iva hemm dawk il-ftit afflizzjonijiet, dawk il-ftit sfidi fil-ħajja li jdu niġġildulhom. Watson ikompli jgħid huwa wkoll dnub irrazzjonali, dnub assurd ma jagħmel sens da, għaliex il-provi li Alla jgħaddina minnhom jaħdmu għal ġid tagħna. Ġifieri fl-aħħar mill-aħħar jekk idu naraw il-qagħda tagħna b'mod komprensiv kif jara Alla, bażikament. Tajjeb, naraw illi Alla huwa favur tagħna u allura xejn ma jista' jkun kontra tagħna. Aħna il-bnedmin għandna ħabta illi nfittxu il-kuntentizza f'affarijiet li finalment jiddiżappuntawna. U għavolja nafu li jiddiżappuntawna, xorta waħda għandna dik l-inklinazzjoni li nfittxuha hemmhekk. Dana bħal raġel illi ipejjeb, jaf li m'għandux ipejjeb, il-pakket ta' sigaretti wkoll jwissieħ ċaru tont illi t-tipip joqtol, però qed jaġixxi kontra l-aħjar tarif tiegħu. Ikompli jpejjeb. Kultant il-bniedem huwa kelb tiegħu nnifsu. Jagħmel ħsara lilu nnifsu x'vera. Frattant jekk aħna però nimxu bl-erf illi tagħna Alla, l-erf ta' kif huwa rrekordjat fl-iskrittura mqazza, f'Salm 39 pereżempju jgħidilna mulej, ħallini nkun naf it-tmiem tiegħi, x'se jiġri minni, x'inhi ħajti. Kemm hu twil il-jiem tal-jiem tiegħi, x'inhu? Ħalli nifhem kemm jien dajjef. Ara, tul xiber int għamilt il-jiem tiegħi u għomri qisu mhu xejn quddiemek. Tassew kull bniedem fl-aqwa tiegħu mhuwiex ħlief fruha. Tassew kull bniedem imur jiġi qisu dell, jitħabat għal xejn, dejjem jaħżen il-ġid bla ma jaf meħa jiġbru u issa sidi x'qed nistenna jien, it-tama tiegħi fik. Konklużjoni tiegħu hija sabiħ ħafna x'vera. Jaf li omru qasir, jaf li hemm nies madwaru li qegħdin
qegħdin bħal żnażan imġiena jiġru l-awlin u x'qegħdin jiksbu fl-aħħar mill-aħħar. Da jgħid fl-aħħar mill-aħħar it-tama tiegħi hija fik. Bir-raġun Apostolu Pawlu fil-Filippin kemm il-darba qalilhom lill-aħwa fil-belt ta' Filippi ifirħu dejjem fil-mulej u narġa' ngħid ifirħu. Aħna għandna ħabta naqrawha ifirħu dejjem. Ma Pawlu ma għalx hekk. Ifirħu dejjem fil-mulej. U r-raġuni għala għandna nkunu nies ferħana, kuntenti. U hekk biss nistgħu naħarbu l-konklużjoni ta' Salamun meta beda biex jgħid frua tal-fruat jgħid il-predikatur, frua tal-fruat kollox frua. Xi profitt għandu l-bniedem mit-taħbit kollu tiegħu li jitħabat taħt ix-xemx? Ħafna minn għandhom karriera, oħrajn għandhom l-impjieg tagħhom vera, u nqumu filgħodu mit-tnejn sas-sibt u jekk mhux ukoll iżjed u naħdmu nistinkaw u nagħmlu s-sara u hawnhekk qed jikkonfrontana b'din mistoqsija. Xi qlieħ għandna bit-taħbit kollu tagħna. Il għaliex finalment u din tiskappalna u nesprimu aħna nfusna, tajjeb ninqabdu f'ċerta monotonija. F'ċerta monotonija illi naraw ċerta repetizzjoni u ngħidu x'ħajja din. X'ħajja din. Pastor Ingliż kun jomu James ir-raġuna hekk. Il-ħalliq ġeneruż tagħna qiegħed lill-bniedem lilu lilek ġifieri. F'sitwazzjoni fejn il-ferħ jista' jinkiseb. Bħal ċerva illi din mhix f'nofs deżert imma qiegħda maxmara. Poġġiena f'sitwazzjoni fejn il-ferħ jista' jinkiseb. Ma ħawwilx fih aptit li għalih m'għamel ebda provdiment xieraq jew adekwat. Irriduh il-ferħ, irridu nkunu kuntenti. Vera jew le? Kulħadd jammettija. Irridu nkunu kuntenti. Mela, jekk xi ħadd huwa attwalment miżerabbli, jgħidilna James, dan huwa tort tiegħu. Ħajwaħħal biss fih innifsu. X'inhi l-marka distintiva tal-ħajja tagħna minn ġurnata l-oħra? In-nies jafu bħala bniedem ferħan, bħala bniedem kuntent, jew tinqabad faċilment f'dik il-gogga ta' nies li ħsiebhom biex ibarqmu u jeqirdu u jikkritikaw ibda mill-gvern sa ma nafxiex, vera? Għax dan huwa suġġett komuni fuq xi ħaġa rridu neqirdu. Isna ħamiem tal-bar, vera? Jinkollu kulħadd irid jeqret u jgerger. Aħna hekk ukoll. Wel ħanerġa' ngħid, Bibja tagħmililna ċara illi l-kuntentizza tagħna insibuha biss f'Alla Trinità. Għal l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Alla tagħna, l-ħallieq tagħna, il-feddej tagħna, Ġobb ukoll, anzi sibu Elihu jgħid jekk jisimgħu minnu, jekk jisimgħu minn Alla u jservuh, itemmu jiemhom fil-ġid u sninhom fost ilena. Il-snin tagħhom ikunu snin ħienja, snin feliċi. U l-istess ħaġa wkoll jgħid is-Salmista. Salm 144 vers 15 fejdilna ħieni huwa dak il-poplu li hu f'dan l-istat. Iva, ħieni dak il-poplu li Alla tagħhom huwa il-mulej. Alla tagħhom huwa Jahwe. Alla l-ħaj, Alla l-veru. Dan huwa l-poplu li huwa ta' bilħaq imbierek, ta' bilħaq kuntent. Ma jfissirx li Alla jifrixinna tapit l-aħmar u jatina kollox faċli, li kollox jiġina fuq ir-rubini. Niftakru t-tema qudiemna li tajb nirriflettu fuqha hija il-ferħ fid-batija. Il-paradoss
Kif jista' jkun nkun ferħan fit-tbatija? Iva. Bħalma Kristjan kif ġa għadna jista' jkun l-aktar bniedem ferħan fid-dinja u wkoll fl-istess ħin l-iżjed bniedem imdejjaq. L-Apostlu Pawlu illi qal kemm il-darba kemm jinsab ferħan u ikkmanda lil ħaddieħor biex ikun ferħan ifirħu dejjem fil-mulejn ġenejt ifirħu, jammetti kemm il-darba illi beka, illi għandu qali kbir f'qalbu għal ħaddieħor, pereżempju għax kienu għadhom ma emnux l-Evanġelju tas-salvazzjoni tagħhom. Il-ferħ tagħna huwa falla Trinità. U għavolja jista' jkollok ftit materjalment, xorta waħda tista' tkun kuntent għax tgawdi barkiet spiritwali, barkiet il-tabilħaq huma il-barkiet importanti moti għalilna minħabba Ġesu Kristu. Pawlu jibda il-famuża ittra tiegħu lill-Efesin billi jgħidilna imbierek ikun Alla u missier Sidna Ġesu Kristu li berikna fl-imkien ta' smewiet b'kull barka spiritwali. U jibda jagħtina lista tagħhom. Bħalma għażilna fih minn qabel it-tessis tad-dinja ġifieri anke l-imħabba t'Alla, ir-rieda tajba t'Alla lejna bdiet anke mill-eternità. Lejn uliedu bdiet mill-eternità li għażilhom, li sejħilhom, illi tom il-kapaċità illi nemnu f'Ġesu Kristu. Illi wkoll tagħna l-Ispirtu tiegħu biex jagħmar fil-qlub tagħna. U allura fi Kristu u minħabba fih għandna kull ma neħtieġu. M'għandniex kull ma nixtiequ, ma dik għandek tibda jidħol element ta' rejba inordinatu x'vera. Li inti tixtieq iżejjed meta taf li m'intix ħatuża dak il-da, hemmhekk. Le, fi Kristu għandna kull ma jeħtieġ. Ġesu jgħidilna fittxu l-ewwel is-saltna t'Alla u l-ġustizzja tiegħu biex niftehmu l-għajxien ġust quddiem Alla. Fittxu l-ewwel is-saltna t'Alla u l-ġustizzja tiegħu u dan l-affarijiet ikel il-biss neċessitajiet tal-ħajja dawn l-affarijiet jiżdidulkom. Il-bniedem illi ifittex biex isir finanzjarjament indipendenti biex ikun jista' jiftaħar illi m'għandu bżonn lil ħadd. Dan huwa bniedem illi fl-aħħar mill-aħħar qiegħed qabad it-triq tat-traċedja li ħispiċċa ħażin. Pawlu jwissil dan nies billi jgħidilhom tassew it-tjieba meta wieħed u kuntent b'dak li għandu lih kbir għax xejn ma ġibna f'din id-dinja u żgur xejn ma ħanieħdu minnha u meta għandna li kellu l-biss li huma n-neċessitajiet bażiċi tal-ħajja li kellu l-biss ħankunu kuntenti bihom. Ma dawk li jistanew jaqgħu fit-tiġrib u f'nassa u f'ħafna xewqat boloħ u ta' deni li jarqu l-bnedmin fil-qirda u fit-telfien. Il-problema hija l-imħabba tagħna lejn xiex qegħdin nindirizzawha. Hawn hija l-qofol ta' kollox, għax l-imħabba għal flus hija erq ta' kull tip ta' ħażen. Bibja tgħidilna li għandna bżonn il-flus u għalhekk noħorġu naħdmu biex nirċievu vera l-għajxien tagħna. Il-problema hija l-imħabba għall-flus. Ħatkun il-manjera ta' ħajjitkom mingħajr imħabba għall-flus, ma jidhirx ħatkun ħajjitkom bla flus. Aħna qed ngħixu f'soċjetà li l-flus kull fejn tmur għandek bżonnhom. Kull fejn tmur jiena ġieli noħroġ b'kartiera ma nafx kemm ikun fiha, tajjeb u jkun fadalla ħanut wieħed fejn u ikollna ħallas bil-kard għaliex il-kartija tkun żfujtat. Kull fejn tmur għandek bżonn il-flus. Ejja ma nkunux, irridu nkunu realistiċi. Hija l-imħabba l-flus. Meta inti qed tfittixhom bħala il-quest tiegħek, it-tfittxija tiegħek. Għax minn għalik bihom se ikollok kollox. Meta allura jiena xina niksbu l-kuntentizza f'Alla. Meta? L-ewwel irridu nibdew biex nożżu kelbtu.
jekk m'għandna ebda attrazzjoni għal kelma tal-Alla, hemmhekk insibu nafu il-Alla. Hemmhekk li aħna se narfu il-kobor, il-magnifiċenza, il-majestà tal-Alla, l-imħabba ineffabbli tal-Alla lejna, vera? Il-kelma rridu nkunu nafuha, il-kelma tatina sens ta' direzzjoni qawwija, terfalna l-qalb tagħna minn mit-trab tal-art għas-sema fejn hemm it-teżori tagħna jew fejn suppost hemm it-teżori tagħna. Ġesu jgħidilna poġġux it-teżori tagħkom fejn il-ħallelin u l-kamla jistgħu jitlu u jeqirdu. It-teżori tagħna fis-smawiet. Proverbi 16 infatti jgħidilna vers 20 min moħħu fil-kelma isib il-ġid. Imbierek hu min jitma' fil-mulej. Il-kelma imbierek tfisser ferħan. Wieħed kuntent fil-ver sens tal-kelma. Però il-kelma ħanfittxuha bil-ħsieb li nobduha, bil-ħsieb li nimxu fil-modijiet tagħha ħjieni u għall-bniedem li ma jimxix fil-modija tal-ħżiena lanqas jieqa fejn hemm il-midinbin, lanqas joqgħod fejn jqogħdu żebblieħa. Imma l-għaxqa tiegħu hija fil-liġi tal-mulej. U lejl u nar jimmedita fuq il-liġi tiegħu. Hawnna l-istampa perfetta, l-istampa ideali tal-bniedem ferħan. Hekk jibda il-ktieb tas-Salmi, tajjeb il-ktieb l-aqwa ktieb li jiddeskrivi r-relazzjonijiet tagħna kemm ma' xulxin imma speċjalment tagħna ma' Alla, jibda biex jgħidilna l-bniedem se jsib il-kuntentizza tiegħu fil-li jimmedita fil-kelma tal-Alla biex jonora l-Alla bl-ubbidjenza tiegħu. Darba mara kienet qed tisma' fost udjenza lil Ġesu qiegħed jitkellem u kif ħobbu jagħmlu n-nies kultant jinterrompu u dina qollit leħina waqt li Ġesu qed jitkellem u qalet imbierek il-ġuf li ġabek u s-sider li jerdajt. Tajjeb b'referenza għal Ġesu. Probabbilment hemmhekk kellna l-ewwel indikazzjoni li n-nies eventwalment kellhom dawru l-ħasa ta' qalbhom flok lejn il-mulej lejn il-ħlejja tiegħu. Marija ċertament hija mbierka. Il-qariba tagħha għaltilha imbierka int fost in-nisa. M'għandniex dubju. Però kif weġiba Ġesu? Ġesu korreġija dik il-mara. U qalilha iva, però aktarx. Iżjed imbierka huma dawk li jisimgħu il-kelma tal-Alla u jħarsuha. Għabek għal darb'oħra Ġesu jixħitna fid-direzzjoni tajba. Trid li tkun aktar imbierek minn Marija? Aktar imbierek minn Marija jista' jkun? Iva. Isma' kelmtu u ħarisha. Dawn huma il-vera nies imbierka, dawn il-vera raba ta' Ġesu. Darba Marija ma' ulieda ma tfittex il-Ġesu u għalulu ommok u ħutek għan ifittxuk. U Ġesu qal dawn huma ħuti, dawk li semgħu l-kelma tal-Alla u jagħmluha. Għal darb'oħra naħseb jiena l-Iskrittura ma tħallina f'ebda dubju kif insibu l-barka, kif insibu l-kuntentizza imbierek min jaqra u imbierek min jisma' il-kliem tal-profezija ta' dan il-ktieb. U jżomm il-ħwejjeġ miktubin fih għax iż-żmien qrib. Dak li bdew magħna l-istudju fl-Apokalissi jafu li dinja l-barka introduttorja. Trid barka minn Alla, trid tkun tabaħ kuntent, isma' kelmtu u għamilha. U allura dinja il-vija qudiemna. Ħarsu lejn xulxin daqsxejn. Araw lin-nies li hemm bil-qiegħda ma' ġembkom jew qudiemkom jew warajkom. Huma nies ordinari, vera? Nies ordinari. Ma ħadd minna m'għandu ġbiena, hux vera? Ħadd minna m'għandu diadema ma' rasu. Pjuttost hawn min għandu n-nuċċali bħali vista qasira, bħal bqija tan-nies, nidru bħal bqija tan-nies, vera? Normali bħal bqija tan-nies. Jekk poġġina f'borża tħallata mal-bqija tan-nies, ma narfux minn xulxin. Oswald Chambers jgħid in-nies kollha tal-Alla huma nies ordinarji
Għandu raġun. Għan-nies ordinarji magħmulin straordinarji bilan li l-mulej Tom. Nies ordinarji meħudin mill-soċjetà tagħna, però Oswald Chambers għandu raġun qed jgħid aħna straordinarji. Għaliex Alla tagħna għan, tagħna skop. Poġġa qudiemna l-aspettativa tal-ġenna. Tal-għena smewtija li diġà hija miżruha fina minn issa. Għan nitkellmu dwar il-ħajja eterna. Ġwanna qal u din hija il-weda tiegħu il-ħajja eterna. Il-ħajja eterna fis-smawiet. Però din il-ħajja hija diġà tagħna fil-prinċipju, vera? Nies ordinarji magħmulin straordinarji. U dak l-att meraviljuż talla illi għażilna, sejħilna, iġġustifikana u issa qiegħed igħaddisna għalih iva dana jagħmilna ta' bilħaq nies straordinarji. Jekk wieħed ifittex isalva ħajtu jgħidilna Ġesu, jitlifa. Mur fittex il-kuntentizza bħala kuntentizza biss u tifrustra ruħek u tiddiżappunta ruħek ċertament. Il-kontentizza tagħna hija falla li ħalaqna. Falla li ħalaqna. Jekk wieħed ifittex isalva ħajtu jitlifa, però min jitlifa minħabba fija jgħidilna Ġesu. U minħabba l-Evanġelju dan isiba. Għal darbohra il-paradoss tal-Evanġelju x'vera. Għalhekk misna nassiguraw ruħna illi għandna lill-Alla omnipotenti bħala l-missier personali tiegħi. David jallimna hekk fejn jgħid jibda biex ifaħħar il-Alla nħobbok u mulejja. Inti l-qawwa tiegħi. Notaw il-pronom personali tiegħi. My. Li tagħmel differenza kollha. Il-mulejwa l-blata tiegħi. U l-fortizza tiegħi. U l-ħellies tiegħi. Alla tiegħi. Il-blata tiegħi. Li fih nistken it-tarka tiegħi. Il-qan ta' salvazzjoni tiegħi. U t-torjoli tiegħi. Donnu qed jgħaddilna messaġġ, David, vera? Vera, hemm dik ir-repetizzjoni għaddejja ħin kollu, enfasi qawwija. Irridu nibdew biex nassiguraw ruħna. Li Alla huwa l-missier smewwieti tiegħi. Kif naf li Alla huwa l-missier tiegħi? Il għaliex jiena nonora lill-libnu. Ġesu qal min ma jweġġax lill-liben, min ma jonorax il-liben lanqas iweġġaħ il-missier li bagħtu. U allura Ġesu huwa il-medjatur, l-uniku medjatur illi ta' bilħaq wassalna biex nibdew iva ngħixu l-ħajja li Alla għamel provdiment għalija biex tkun ħajja ta' bilħaq ħinja fih. Alla ikkostitwina għamilna b'talu mod u maniera bħala bnedmin maħniex siġar. Is-siġra taqbad man-nara u tibda tfajrilha ma tgħidx qajma u ma tħoss xejn vera għax hija siġra. U ġebla laqas. Tajjeb? L-annimal għandu il-dak tiegħu iva, però aħna jerġa' ola ola mill-annimali. L-annimal titimgħu u forsi anke xorta waħda jgdimlek idejk. Qed tifhem? Aħna għandna perspettiva eterna. Mhix b'kombinazzjoni. U mhix frott tas-soċjetà. Kull fejn tmur fid-dinja, minn ġenerazzjoni għall-oħra, tajjeb minn żminiet antiki sal-ġurnata tal-lum, il-bniedem jaf, iħoss fih. Illi hemm ħajja wara din il-ħajja. U jħoss fih li din il-ħajja mhijiex il-ħajja ideali illi suppost qegħdin fiha. Xi ħaġa li għajda Salamon fil-ktib tal-Ekklesjasti, kapitlu 3 vers 9, isimgħuh. Xi profitt għandu l-bniedem
Xi profitt għandu l-bniedem f'dak li jaħdem? Jien rajt ix-xogħol li Alla talillu li til-bnedmin biex jitħabtu bih. Alla għamel kollox tajb f'waqtu, isimgħu din issa. Qiegħed ukoll f'qalb u li til-bniedem il-ħsieb tal-eternità. Hekk għamilna Alla. Lili, lilek u lil kulħadd. Iddepożita fina il-ħsieb tal-eternità. Maħniex kapaċi ngħixu li nagħlqu lil nafusna minn kull ħsieb ta' se jiġri lil mill-qabar. Il-bniedem jaħseb għalhekk huwa differenti minn annimal u minn siġra. Aħna naħsbu għandna l-ħsieb tal-eternità tawulna Alla. Tawulna Alla biex anke naħarbu mir-rutina, kulħadd maqbud f'rutina vera. Tista' tkun il-President tal-Amerika, tista' tkun l-ikbar biljunarju, kulħadd maqbud f'ċerta rutina. Tajjeb, ir-rutina tiegħi mit-tnejn sal-ġimgħa l-iskola, tajjeb, u għandi appuntamenti oħra matul il-ġimgħa, kollha kemm intom. Ir-rutina qiegħda hemmhekk, però nistgħu nolew minnha. Ix-xmajjar kollha jiġru l-baħar jgħidilna. Iżda l-baħar ma jfur qatt. Lejn l-imkien minn jiġru xmajjar, hemm jerġgħu jiġru. Il-ħwejjeġ kollha idejqu aktar mill-bniedem jista' jgħid, il-għajn ma tixbax tara, dak li kienu dak li jerġa' jiġri, u dak li saru dak li jerġa' jsir, u m'hemm xejn ġdid taħt ix-xemx. M'hemm xejn ġdid taħt ix-xemx. Hemm xi ħaġa li jista' jingħad, ara di ġdida. Okej, nistgħu jekk infetqu ma Salmu qed jagħmel punt hawnhekk. Tajjeb, matul il-millenji il-ħajja tal-bniedem hija bażikament l-istess għandek twelid, għandek trobbija, għandek tfulija, żożija, adultezza, xuħija. U kollha mdewda bil-mart u bil-diffikultajiet, vera? Hija l-istess tip ta' ħajja għal kulħadd, bażikament. U allura f'din il-monotonija ngħidu hekk. F'din il-monotonija li maqbudin fiha għax qegħdin ngħixu fiż-żmien. Tajjeb? Kif nistgħu nolew minnha u nkunu ta' bilħaq kuntenti? Billi ngħixu blan, bl-iskop illi Alla ħalaqna għalih. Nies ordinarji, magħmulin straordinarji, bl-iskop li Alla tagħna. X'inhu l-iskop tagħna? Illi nigglorifikawh. U ċoe illi kull ma nagħmel bl-ilsien, kull ma ngħid bl-ilsien jew nagħmel bl-idejn, jew bil-ħsieb nagħmlu biex Alla jkun onorat, biex Alla jkun imsebbaħ fiha. Alla jgħidha direttament dan huwa l-iskop għala Alla jrid li jkollu poplu miksub għalih innifsu. Iżajja 43 u issa jgħid il-mulej dak li ħalqek o Ġakob u dak li sawrek o Iżrael la tibżax għax jien fdejtek sejjaħtlek bismek int tiegħi. Jien min nixtieq nifsi. U lanqas irid inkun. Jien Alla. U allura meta ħanejx b'dak il-ħsieb u b'dak it-tir hemmhekk inkun qed nidħol mingħajr ma ninduna kważi fil-mogħdija tal-kuntentizza. Il-ġimgħa l-oħra smajna għax minnu u bih u għalih u mal-weġ kollha. Lilu tingħata l-glorja għal dejjem ta' dejjem. Il-problema narġa' li għandna avolja Alla rebaqna lin-nifsu, xorta waħda hemm dik il-tendenza illi minħabba d-ġufija tagħna, minħabba forsi il-fidi dajfa tagħna, nibqgħu nfittxu l-kuntentizza fejn ma tinstabx. Darba fis-sajf ta' fil-bir ix-xotta u tista' ġib Bowser tħallsu 30 euro u jimlilek il-bir. U ġibtu wieħed jiena u daħħal il-konka u hekk ġifieri u waqt li niżel l-ilma fettil nittawa fil-bir jiena. U nara dawn il-linef ħerġin mill-ħajt. Linef ħerġin mill-ħajt. Kannella. Kienu eruq ta' jokka
illi kont ħawwilt qrib il-bir. Faqat li il-bir u għatlu għax qed nara jiena. Għalli ma laxet wadbol il-mata, u vera. Għax wara ġimgħa l-bira ġa xotta. Xisba, xibluha illi tippretendi li tixrob l-ilma xver minn bir kollu xquq. U dan huwa propjament l-isbal li anke aħna bħala l-poplu tal-Alla kapaċi nagħmlu. Alla akkuża xela lill-poplu tiegħu fi żmien Ġeremija. Meta qalilhom propjament hekk ara. Hemm xi ċans li biddel l-Allat tiegħu imqar meta mhumiex Allat. Il-Filistin kellhom il-Dagon u kellhom l-Allat l-oħra u kienu jagħtu lilhom. Ħadd ma kien ibidlilhom moħħhom li jibdlu l-Allat tagħhom. Iżda l-poplu tiegħi bidlu l-glorja tagħhom ma dak li ma jiswa xejn. Staġbu osmewiet b'dan u twerru għall-aħħar u tniktu wis jgħid il-mulej għax il-poplu tiegħi għamel żewġ dnubiet gravi jgħid. Żewġ ħtijiet. Telqu lili lajn tal-ilmaġieri u ħafru għalihom bjar imxaqqin li ma jżommux ilma. Il-każ tiegħi però għall-inqas kien bir tal-ġebel, kun aktar gravi meta bħalma Ġesu qal is-Samaritana mi jixrob minn dan l-ilma jerġa' bdulaġġ. Imma mi jixrob mill-ilma neteħjien dan isir għajn ta' ilma ġieri sal-ħajja ta' dejjem jgħidilha. U jgħid lilna wkoll. Għajn mhux biss bir illi bil-mod il-mod it-tella tista' tnixfu. Dak li tagħtina huwa għajn funtana ta' ilma ġieri, ilma rifreskanti illi wassal għal ħajja eterna. Kif qal James, Alla għamel provdiment għal kuntentizza tagħna. Ma ħawilx fina x-xewqa li nkunu kuntenti ma bad tagħmilha impossibbli nkunu kuntenti. Alla li għamilna jaf li l-kuntentizza tagħna tinsab bisfieħ. Irqasek sempliċi, irqasek glorjuża fl-aħħar mill-aħħar x'vera. Ta' bilħaq glorjuża. U tfittxija fid-direzzjoni żbaljata tweġġana. Waqt li kollox miexa ħarir ma jimpurtax imma eventwalment tweġġana. Meta Liben aħna siguru il-ħali jiena meta naqra dik l-istorja il-missier kien ħali. Missieru kien ħali fl-imħabba tiegħu li raġalaw. Il-missier il-ħali nsejħilha jiena dik l-istorja. Ħanibqa' dat-tifel tajjeb meta siefer il-bod bil-ġid ta' missieru berbqu kollox kien miexi rubini, kollox kien miexi tajjeb, mhux vera. Però fl-aħħar mill-ħaġġara kellu aħbad wiċċu mar-realtà. Tfittxija fid-direzzjoni żbaljata tweġġana u finalment tkun ukoll ir-rovina eterna tagħna. Ir-rovina eterna tagħna. Il-lena il-kuntentizza tinsab biss falla Alla li sawwarna u ħadimna fil-ġuf tomna jaf illi ma nkunux ħienja jekk ma nigglorifikawx. Ma nkunux ħienja jekk ma nigglorifikawx. Għax aħna magħmulin għalih. Magħmulin għalih. Ekklesjasti 2 vers 26. Għax Alla jagħti lill-bniedem li jogħġbu għerf, intelligenza u ferħ. Trid il-ferħ? Alla jagħtihulek. Alla jagħtihulek. Tfittxux f'affarijiet li jgħaddu, affarijiet transitorji, jagħtuk ferħ tal-mument, imbagħad tajt taska min inġemma biex nixtrija dil-wall unit jew dan il-xejdu li dak li jgħodu jilagħbu bihom. Kulħadd għandu li nġemma għax imbagħad nkun kont noqgħod nara. Qed tifhem wara ġimgħa tixba' minnha. Wara ġimgħa tixba' minnha. Meta għandna lill-Alla u ngħixu għalih, l-għanet il-bżonnijiet tagħna jkunu milquha. Għax Alla għandu uliet li jimpurtah minnhom. Pawlu lill-Filippin li kienu batulu qotja kemm il-darba biex ikun jista' jkompli xandar l-Vanġelu, għalilhom imma Alla tiegħi jagħtikom kull ma teħtieġu
skont il-għana tal-glorja tiegħu fi Kristu Ġesu. Alla kapaċi supplixina bil-bżonni ta' u kol jatina li nkunu ġenwinament sodisfatti. Proverbi 19, vers 23. Ismaw xijaj. Il-biża tal-mulej jieħu għal-ħajja jew jinsab fid-direzzjoni tal-ħajja u min jgħix mimli bih ma jilħux il-għali. Vera jkollna nħallsu prezz, iva, imma l-għali fil-ħam mill-aħħar u d-dwejjaq u t-turment u d-batija eterna u mal dawk li b'istinazzjoni jiddeċiedu li jgħixu mingħajr Alla. Dik it-traċedja umana. Lena tinsab bisfalla għaliex ta' bilħaq bieħ u fieħ aħna mbirka barka dejjema. U Alla wedna waħda mill-wedi stupendi tiegħu. Wedna illi ma jitlaqna qatt. Anke meta nħossuna li Alla telaqna. Dak huwa biss l-emozzjonijiet tiegħek. Dak huwa biss l-evalwazzjoni żbaljata tiegħek. La darba Alla qal hawnhekk, żgurament mhux se nħallik u lanqas qatt mhux se nabbandunak. Lanqas qatt mhux se nabbandunak. Alla abbanduna lil wieħed iva. Wieħed biss min tiegħu abbanduna lill-istess ibnu Ġesu. Abbandunah fuq is-salib. Hekk li kellu jgħajjad Eloi, Eloi, lama sabaktani. Alla tiegħi, għalfejn taqtni. Id-dwejjaq li kien qed jerfa' l-peace tad-dnubiet tagħna. Alla abbanduna l-ibnu biex ma jabbandunax lilna. Hemm hija l-garanzija, hemm hija r-rabta, il-patt illi Alla għamel magħna. Isofri hu biex ma nsofrux aħna. Samuel Ash, wieħed mill-Puritani Ingliżi, għandu sentenza vera sabiħa hawnhekk. Fejn jgħid il-fidi terda l-għasel tal-kuntentizza mix-xhieda tal-wedi tiegħu. Il-wedi tagħhom ma qishom beehive. Dik li kollha toqgħod fejn jitlu n-naħal u jiddepożitaw l-għasel tagħhom. Tajjeb u dak huma l-wedi tagħha. Kotrana, miġburin kollha u jsibu l-ammen oliva tagħhom fi Kristu Ġesu. U l-fidi aħna qisna naħal li nerdaw l-għasel tal-kuntentizza mix-xhieda tal-wedi tiegħu. Qegħdin nagħmlu hekk? Ejjew ma nimxux skont kif jaraw l-għajnejn tagħna. Kieku jimxu skont kif jaraw l-għajnejn tagħna din m'għandniex bżonna. M'għandniex bżonna. Ma huwa l-erf tagħha. Hawn hija l-verità. Dak li għajnejna huwa transitorju. Alla irrid jagħtina wis aktar milli aħna kapaċi nimmaġinaw għalina nfusna. Alla jħobbna wis aktar milli aħna ħobbu lilna nfusna. Lena tinsab biss falla għaliex falla biss insibu l-milja tagħna, il-fullness tagħna, il-fullness tagħna. Il-qalb tagħna hija kbira wisq biex timtela bl-affarijiet tad-dinja. Qed isek twaddab l-affarijiet fil-bir ta' skieken. Ma tistax timliha dik it-toqba, dak il-vojt. Il-milja tagħna insibuha biss fih. L-Apostlu Pawlu dak li kellu bżonn jgħidilhom lill-Kolossin u ċertament huwa il-messaġġ pertinenti għalina l-koll. Għax fi Kristu Ġesu tammar il-milja kollha tad-divinità fil-ġisem. Lew qed jgħid hawnhekk b'ċar mod mill-aktar ċar li dak li huwa Alla l-Missier Ġesu huwa wkoll. Il-milja, l-fullness tagħha tammar fi Kristu Ġesu. Imma semgħu issa, u intom mimlijin bih. Għalhekk m'għandniex għalfejn immorru għand ħaddieħor, għand Marija, għand qaddisin, għand le, aħna mimlijin
bih. U li hu r-ras ta' kull prinċipat u seta. Jekk aħna narfu il-milja tagħna, it-twettiq ta' ħajjitna se tinstab biss fi Kristu Ġesu. U li huwa l-awtur tas-salvazzjoni tagħna u li huwa l-bidu t-tmiem tal-fidi tagħna. Ejjew nkunu konsistenti ma' dik il-fidi li aħna ngħidu illi nħadnu. Aktar ma nimxu fija, aktar ta' bilħaq il-wedi Alla isiru realtà għalina. U il-weda tiegħu illi meta hawnhekk qed jgħidilna, anzi qed jikkmandana, kunu kuntenti bil-ħwejjex li għandkom, kunu kuntenti. M'għandniex għalfejn nkunu rejba, m'għandniex għalfejn nkunu isna abdandannati, ma nafux. Le, kunu kuntenti għaliex għax u jgħid żgurament jien mhux se nitilqek. Din hija loġika sempliċi. Raġunament sempliċi. Alla infinit jekk għandna lilu għandna kollox. Alla infinit. Infinit fil-mħabba, fil-ħniena, fil-kumpassjoni, fil-erf, fit-tarif. Jekk għandna lilu għandna kollox. Importanti huwa li dan Alla huwa tagħna u aħna tiegħu biss permezz ta' ibnu Ġesu Kristu. Li għalinna għattilkom dan ħwejjeġ biex il-fer tiegħi ikun fikom. Amen.